Il-Kumitat għal kontroll tal-Baġġit tal-Unjoni Ewropea vvota kontra n-nomina tal-Avukat Tony Abela għal Qorti Ewropea tal-Awdituri. Il-vot segwa sessjoni ta' 3/4 magħrufa bħala grilling li matula ħafna mill-membri parlamentari Ewropej staqsow fuq il-kontenut ta' file anonimu li tqassam fis-sigħat ta' qabel is-sessjoni. File anonimu li kien żvelat mis-sit Politico. Fajl bbażat fuq tarif li l-Partit Nazzjonalista uża biex jattakka lil Tony Abela tul is-snin li għamel deputat mexxej tal-Partit Laburista. Il-vot finali wkoll ma jurix li kien hemm xi appoġġ lejn Abela mill-Grupp Popolari Ewropew li tiegħu il-Partit Nazzjonalista huwa membru. Dan għaliex Abela ġab 9 voti favorih meta 8 membri huma tal-Partit Soċjalista u Demokratiku li fl-aħħar jiem membri tiegħu indikaw li se jivvotaw favur Abela. Il-Grupp Popolari għandu 8 membri oħra u li kieku dawn appoġġjaw lil Abela, ir-riżultat kien ikun differenti. Fi smieħ Abela spjega kif dejjem kien involut favur it-trasparenza u fisser kif il-liġi tal-whistleblower u tal-finanzjament tal-partiti daħlu meta kien konsulent tal-Prim Ministru. Meta kienet iwieġeb dwar il-każ ta' droga f'Kazin Laburista, Abela qal li m'għandu xejn x'jaħbi u semma kif qatt ma nstab xejn fil-konfront tiegħu. Fil-fatt din kienet waħda mill-mistoqsijiet li tfakkar f'kampanji tal-Partit Nazzjonalista. Wieġeb u spjega wkoll dwar dikjarazzjonijiet politiċi li għamel, iżda l-membri parlamentari Ewropej jidher li kienu diġà bil-fema iffurmata minn dak li raw fil-fajl anonimu u tfesfis ieħor fil-kuruturi ta' Brussell. Dan il-vot ittieħed ukoll ftit tal-jiem wara li flaqa mid-Dar Ċentrali kien maqbul li kundanna kontra pajjiżna minn xi istituzzjoni Ewropea tiswa mitqlu deb. Dettall li żvelajnieh il-ġimgħa li għaddiet u qatt ma kien miċħud.